U sinjuri nilqawkom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. U Infrastructure Malta bdiet il-bini tal-pedamenti ta' 2 mis-7 flyovers illi eventwalment ħajkunaw. Dawn iż-żewġ flyovers ħajaqdu triq Giuseppe Garibaldi ma' triq Aldo Moro. Meta jitlesta dan il-proġett, it-toroq kollha li jinġabru u jingħaqdu kollha hawnhekk fejn iċ-ċimiterju tal-Addolorata, jiġifieri triq Aldo Moro, triq il-Labor, Vjar Ser Paul Boffa, Vjar Santa Lucia, triq Giuseppe Garibaldi u triq il-Marsa lejn Ħall-Qormi se jiġu maqudin flimkien permezz ta' xejn inqas minn 12 il-kilometru ta' flyovers. U bekk jonqos il-ħin li bħalissa naħlu noqogħdu nistennew it-traffic lights jaqilbu ħodor. Iż-żewġ strutturi ta' flyovers li qed jinbnew bħalissa se jħolqu l-aktar flyover twila, wiesa u għolja li għandna f'Malta. Fej fil-fatt dan il-pont ħajkun mal-400 metru twil, wiesa 4 korsiji u għoli mill-art 4 sulari. Dan għaliex ħajkun hemm flyover ieħor aktar fil-baxx u triq mal-level tal-art. Bħalissa din jitħaffru dawn il-ħofor kbar li jinżlu sa' żewġ sulari taħt il-livell tal-art illi fihom iridu jitwaħlu 460 pilastru magħmul minn konkos u ħadid illi mbagħad fuqhom se jistrieħu 42 kolonna li se jżommu l-flyover. Il-pontijiet se jkunu ffurmati minn 350 travu u jekk taqbadhom tpoġġihom kollha ma' xulxin hekk, jiġifieri qed nitkellmu 10.5 kilometri jiġi darba u nofs il-wisa ta' Għawdex mhux xajta. Il-proġett ta' triq il-Buqana, ir-rotta ewlenija li taqgħod l-Imtarfa mal-Mosta, l-Imġar u Tramuntana ta' Malta qed javvanza b'ritmu maġġel. Dan il-proġett li beda f'Diċembru li għadda jinkludi it-twessiħ ta' triq biex tiżdied korsija għal karozzi u oħra għal roti u l-mixi fid-direzzjoni ta' Tramuntana mill-Imtarfa lejn il-Mosta. Is-sisin tal-korsiji ġodda waslu biex jitlestew. Infrastructure Malta derwaqt se tibda l-bini mill-ġdid tal-pont li minn fuqu triq il-Buqana taqsam fuq indixxija ta' Wiet il-Qlejja jew kif inni magħrufa iċ-Chadwick Lakes. Dan il-pont se jkun 5 metri aktar wiesa biex minn fuq jgħaddu il-korsija ġdida tal-karozzi u l-passaġġ ġdid tar-roti u l-mixi li qed isiru bħala parti minn dan il-proġett. U mill-Marsa hawnhekk nibatukom. Mhux iżaqqu l-ħass, imma nibatukom jew YouTube u għafsu subscribe, jew Facebook u għafsu like. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla.